Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn żaru d-Dipartiment tal-Biomedical Engineering fl-Isptar Mater Dei. Dipartiment kruċjali li huwa responsabbli mill-apparat mediku fl-isptar li ammonta għal madwar 120 miljun euro. Waqt iżjara ngħid li l-importanza ta' dan id-dipartiment deret biċ-ċar matul l-imxija kif il-Gvern investa madwar 12 miljun euro f'apparat mediku biex jinxtraw fost l-oħrajn ventilaturi, termometri, sodot u magni tal-ultrasound li huma meqjusa utli ħafna għal pazjenti milquta mill-COVID-19. Dan wasal biex id-domanda xogħol li jsir f'dan id-dipartiment iżdiedet sew din is-sena u kien hemm bżonn li l-ħaddiema jadattaw biex l-apparat il-ġdid li jinxtara jiġi installat mingħajr minn żejjed. Bħal-ħaddiema oħra li kienu fuq quddiem tal-ġlieda kontra l-imxija f'pajjiżna, dawk li jaħdmu f'dan id-dipartiment ukoll kellhom irwol kruċjali biex setet tingħata l-għajnuna meħtieġa lill-pazjenti. Il-Prim Ministru ringrazzja lit-tim ta' ħaddiema f'dan id-dipartiment għall-ħidma li sarfet fiduċja u gratitudni mill-poplu kollu u miegħu ingħaqad id-Deputat Prim Ministru li faħħar ix-xogħol imprezzabbli li jsir f'dan id-dipartiment.